fis-sok tal-maratona tal-futbol Bris Puttinu Kers li lan tagħha huwa dak li jinġabru flus għat-tfal morda bil-kanċer u l-familji tagħhom. Tkellimna ma' Marika Barbara u Fjona Borġ, żewġ ġenituri li ġew mejjuna minn Puttinu Kers wara li wliedhom ħakmithom il-marda tal-kanċer. L-għajnuna bdew mit-tifla li moralment tollewla ħafna l-moral. Per eżempju f'mumenti diffiċli jagħtu għal-preżents li dik għalija tinsa għal dak il-moment l-uġieħ li kellha ftit qabel. Għalija tawna l-flett li għejnitna ħafna u anka għat-tifla tiegħi għaliex kienet ħossu bħala d-dar. Għajnuna morali sibna ħafna li tara t-tifel kien għadu kif għalaq 3 snin, għaddej minn dawk l-affarijiet biex faħru biss ukoll biżżejjed. Meta kienu jtoħ xi toju jinnaf tara dik id-bisima fuq ħalqu, fuq wiċċu. Għalik hija diġà xi ħaġa kbira. Mijiet ta' Maltin u Għawċin qed iżuru l-attività li qed tittella fil-kumpless sportiv tal-Marsa. Fost dawk li attendew kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li tkellem mal-familji preżenti u mal-mijiet ta' volontiera li qed jgħinu f'din l-inizjattiva. Minn barra l-maratona ta' futbol għaddejjin ukoll numru ta' attivitajiet oħra fosthom wirjiet tal-karate u l-judo u diversi attivitajiet għat-tfal.